Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ma ħax pożizzjoni dwar l-attakk barra minn xtutna li qed jagħmel l-Europarlamentari David Casa fil-konfront tal-istituzzjonijiet indipendenti Maltin. Mistoqsija qbilx mal-aġir ta' Casa, Delija qal li f'dak il-ħin wieħed mill-pilastri ewlenin tal-Kostituzzjoni Maltija, il-qrati, ma kinux importanti. Tikkundanna David Casa li mar fil-Parlament Ewropew jgħid li f'Malta ma fejn il-ġustizzja attakk dret li l-qorti. Assolutament ma fimx x'għandu x'aqsam mas-suġġett tal-lum. Imtenni l-mistoqsija jaqbilx mal-attakk ta' Casa fuq l-istituzzjonijiet Maltin, Delija qal li Casa huwa Europarlamentari nazzjonalista li ma waqafx jaħdem lejlu nar. David Casa telaw. David Casa mhux fil-gvern. David Casa huwa MEP fisem il-Partit Nazzjonalista illi ma waqafx jaħdem lejlu nar. Mistoqsi mill-ġdid fuq l-attakki fil-konfront tal-qrati Maltin, bl-aktar mod surreali, Delija bidel il-verżjoni u qal li huwa l-gvern li qed jattakka l-ġustizzja għax qed jimxi mar-rakkomandazzjonijiet tar-rapport maħruġ mill-Kummissjoni Venezja. Din il-Kummissjoni irrakkomandat li jiġu emendati liġijiet li kienu ddaħlu minn gvernijiet nazzjonalisti. L-attakk fuq il-ġustizzja priorità wkoll għall-pajjiżna. Naħseb l-attakk fuq il-ġustizzja qed isir minn dan il-gvern. Il-Kummissjoni Venezja ma kienx l-unika entità li kritikat liġijiet mill-pinna tal-Partit Nazzjonalista. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Razzett tal-Majjali f'Ħażebbuġ, ir-raħħal Mario Abela mill-Koperattiva tal-Majjali sostna li deċiżjonijiet ħżiena tal-Partit Nazzjonalista ħarbtu lil din l-industrija. Aħna l-ikbar problema li saret min mexxa l-gvern qabel ma tħanna fl-Ewropa ma sar sewa l-ftehim. Aħna dak immessa aħna Malta huwa differenti minn pajjiżi oħra. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall Parlament Ewropew Peter Agius. Minkejja li sa mill-2002 Agius kien wieħed minn dawk li nnegozja sħubija ta' Malta mal-Unjoni Ewropea huwa baqa' b'fommu midbuq għal kliem qiebes ta' dan ir-raħħal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.